كان ين عليها مكة الدنيا رجعت بالله جبري الدنيا اللي نعيشه اليوم من حسب لك انها تكون ديفرنتي لك كما جراش ال 11 سبتمبر اما انكا فو ليفل انكا بازيكو هافنا بالفات كل ضربة اللي تعدي من جاي ايربورت كل ضربة اللي ما حلوك تهول الماء هايد لي من ربح الجويرا كونترا التيروريزمو من جفيري مين ريتي تيروريزا تيروريزا الفات انت اسستو ونقري الماء فو ايروبلان اما اهنا اشتانا لقوة والاهيار Podcast Lewza. Nice one. Merhaba, un-il-aqqam għal-episodi juħur fil-sensi la ta'na nduru ma' Lewza, l-lum fil-mkimmijaj Samuel Musiħi Bistilon, l-lum għanna ma'na mistieden relativament speċjali u Xandar. Kittib u kollu għal persuna il-pionier li introduċa il-pjattaforma li nisabu fija l-lum f'Malta. Għanna persuna u kolli involuta fl-aspett mużikali mod differenti mill-mistiedna li kellna qabel, għanna magħna lil-Dr. Tony Sant. Li Tony, ma Tony, Tony. Grazie ħafna tal-għax l-istedina tagħna. Pjaċir tiegħi anzi grazzi l-istedin Tony. Grazzi lilek. X'għad nibda billi mill-fatt li il-konċett ta' inti wieħed parti mill-xogħol li inti involut fuq huwa l-kurazzjoni digitali. Għal dawn l-aħħar qisu 12-15-il sena, jiena l-karriera professjonali tiegħi fukajta fuq dak li inti għażilt li seħlu digital curation. U ħanilek x'inhi r-raġuni ta' dan. Fl-università fejn naħdem jien, l-Ingilterra, nagħmlu kors li huwa postgraduate certificate, fejn nagħmlu l-ewwel semester, l-istudenti tagħna jagħmlu propju tnax il-sessjoni jippruvaw jindirizzaw l-mistoqsija what is digital curation? U fl-aħħar, waħda mit-tweġibiet tkun so what is digital curation? Waħda mit-tweġibiet faċli li nippruvaw nagħtu hija li meta inti żżid il-valur lill-assi digitali, dak huwa bil-Malti, ġifieri bl-Ingliż adding value to digital assets, dak huwa xogħol ta' digital curation. U dak jista' jkun minn kollox, minn pereżempju naf ħafna min-nies anke li qed iseguna fil-but jew quddiemhom għandhom mobile li huwa mimli ritratti. Jekk inti sa tneħħi minnhom dawk ir-ritratti biex inti dawk li m'għandekx bżonn u dawk li mhumiex tajbin qed tnadda fil-kollezzjoni tiegħek, inti qed tagħmel digital curation. Imma jista' jkun ferm aktar kumpless minn hekk milli billi inti dawn jiġu organizzati f'arkivju digitali fejn qed jinżamm metadata, ġifieri informazzjoni dwar x'hemm f'kull ritratt, din qed tista' tiġi anke ġenerata minn software ieħor illi jara x'hemm f'dak ir-ritratt jew inkella inti żżid miegħu affarijiet oħra, u allura inti qed tagħmel digital curation imbagħad fuq livell sistematiku ħalli ngħidu hekk mhux livell ordinarju. Naħseb daqshekk biżejjed. Ma meta tikkelli kollha niċċarġjak. Ma meta tirreferija għall-assi, nitkellmu l-assi kollha fis-sens li mużika, arti, u minn fejn jiġu u x'tiddeċiedi li jista' jiġi kurat jew le? L-assi huma relattivi, ġifieri dak li huwa ritratt importanti għalija, jista' jkun mhuwiex ritratt importanti għalik. U allura irridu nħarsu lejn il-personali, irridu nħarsu lejn il-kollettiv. Fil-kollettiv, mill-ġdid, jekk inti għandek organizzazzjoni, għandek kumpanija, għandek familja, dak li huwa t-interess għal dik il-ġabra, jaf ma jkunx t-interess għal oħra. U allura il-valur tal-assi huwa relattiv, da memx jinnaf pal stock market li għajdlek isma, daw jiswaw daqshekk, jekk inti għandek ritratti tale ħaġa, dawn jiswew daqshekk. Le, huwa relattiv, jiġifieri jiswa lik innaf il-korrespondenza tiegħek ma' nies li huma sinifikanti għalik, hija ta' valur kbir għalik. U probabbli hija ta' valur ta' xejn għal ħadd ieħor. U dan huwa suġġett kumpless li fl-istess ħin hemm modi relattivament sempliċi ta' kif tħares leh.
Imma, sfortunatament, ħafna drabi ma nħarsux leħ, ħafna drabi noħdu for granted, għajd li jinti jew inkella jgħidilna minn qed isegwina, kemm hemm ritratti fuq dak il-mobile li ma missomx qegħdin hemm. Huwa li ħajibqa' hemm da u li dal-birek mobile xi darba jaf jaħdem jew inkella qegħdin ġa cloud li għalija se tintilef il-password jew inkella ma tibqax titħallas u dawn. Ma jibqgħux ħassi as jokers ma jiġu. U semmejt dal-kors li toffri l-università. Kemm hemm interess fih u l-istudenti li jiġu milli ma' background ġejjin u kif ikunu jixtiequ jkomplu jippresegwu dal-kors? Korsijiet hemm diversi. Dal referejt għalih jien huwa Postgraduate Certificate in Digital Curation. Huwa kors li huwa wieħed ta' distance learning, jiġifieri jista' jagħmlu min irid mid-dinja minn fejn irid. Mil-kumdi ta' daru jew il-post ta' xogħol tiegħu jew anke jinna dejn il-bahar basta għandek signal inti illi tista' taqbad mal-internet. Ikun hemm sessions live mat-tutors darba fil-ġimgħa u jkun allura dan forma ta' video conference żgħira. Qatt ma jkun hemm iktar minn 10 studenti fi grupp, allura inti tista' anke tingħata attenzjoni individwali. Plus hekk hemm dak li bl-Ingliż jgħidulu virtual learning environment. Naf ċertin is familjari ma' Moodle jew Blackboard jew oġġett u inti allura hemmhekk għandek anke qbad materjal x'taqra, materjal xi segwi, videos oħra rekordjati qabel. Studenti għalih ikolna kifat minn kullum kien, inkluż minn Malta, s'issa ġifieri kemm ilna nofruh naħseb kellna 4 or 5 studenti li attendewh minn Malta. Inkluż anke minħabba li kien hemm anke xi scholarships offruti minn żmien għal żmien. Minn Malta sew minnaħa tal-gvern kif ukoll minnaħa tal-Fondazzjoni M3P kien hemm scholarships offruti hekk ukoll. Imma barra minn dan aħna nofru wkoll masters u nofru wkoll PhD. Jiġifieri u għandna wkoll studenti inkluż minn Malta illi qegħdin jagħmlu PhD magħna, jiġifieri bħalissa attwalment għandna tnejn. Qabel meta anqas biskolna għadna siħlu Digital Curation kellna xi tlieta oħra illi gradwaw għandhom PhD f'suġġett li jekk mhuwiex direttament Digital Curation. Il-proġett tagħhom kien jinvolvi għamliet ta' kurazija digitali. Interessanti ħafna, actually is in forsi naħseb ħafna nies ma tantx ikunu jafu bihom dawn l-affarijiet fis-sens ta' the digital space kif issa qed tiżvolġi anke fuq affarijiet bħal dawn, ġifieri bħala curation fuq affarijiet bħal preservazzjoni ħed tal-informazzjoni. Fil-fatt żviluppajna lab li huwa Digital Curation Lab, ġifieri jekk wieħed f'anka fuq Google ifittex Digital Curation Lab lilna sa jsib li huwa bbażat f'Media City, ftit il-barra minn Manchester, fir-Renju Unit, u hemmhekk noffru anke dawn is-servizzi lill-klijenti li mhumiex akademiċi. Ġifieri dik hija l-idea, ġifieri u l-istudenti tagħna allura għandhom fejn jaħdmu anke bħala parti mill-kors dawk li mhux qed jaħdmu, dawk li mhux qegħdin jaħdmu naturalment bid-distance learning. Però tad-distance learning, studenti għandna anke jinnaf mal-Kummissjoni ta' Refuġjati tal-United Nations li hemm f'Ġeniva. Minn Ġeniva wkoll kellna xi ħadd naħseb li għadha studenta s'issa mill-International Telecommunications Union, pereżempju. Bikonna studenti kellna studenti anke Ġermaniżi ma l-Istitut ta' Goethe, pereżempju. Jiġifieri huwa bodi ta' studenti li ħafna drabi jkunu professjonisti, nies li qegħdin jaħdmu anke f'settur ħafna drabi kulturali, ma mhux dejjem, kif qilna, jiġifieri. U allora l-opportunitajiet hemmhekk qegħdin għalmin jinteressa ħana ma nagħmlux hard sell, jiġifieri waqt taħdita tagħna mhux se jitla' xi banner hawnhekk b'riklama għal min irid. Imma jekk xi ħadd jinteressa tistgħu tagħmlu kuntatt li faċli s-sibuni fiċċu ismi f'Google u s-sibuni u jiena one to one jiġifieri nitkellem ma' min irid dwar dan is-suġġett. Għax vera interessanti, jisu kif bdiet minn qabel, kif kienu jkurretjaw l-affarijiet minn qabel, u jisa kif żviluppat għal digital creation, ġuri qabel nasab kienu. Għal mediums differenti. Eżatt, għal mediums differenti. Għax fil-verità għandek it-tlaqih flimkien ta' żewġ modi taħsib għal ngħidu hekk, għax inti għandek il-curation, il-kurasija, hija xi ħaġa li ila mana mill-inqas 200 sena minħabba l-mużewijiet, l-arti. Allora għandek ċertu teknika li ġejja minn hekk. Fl-istess ħin,
f'dal aħħar 100 sena wkoll żviluppa dak li huwa information science, ġifieri dik li huwa dokumentazzjoni ta' information management basikament, u l-information management tiġi qabel l-era diġitali. Issa fi żminijiet ta' teknoloġija diġitali dawn iż-żewġ modi ta' kif nieħdu ħsieb l-affarijiet, ġifieri l-curation u documentation, ġew flimkien u dak huwa propju l-digital curation. U tejna nasa fil-futur, actually naraw, jisux ġara fil-passat u f-sensajk kollok informazzjoni dwar il-passat kif kienu jiexu fil-passat zin jied najt tal-istoria, najdu curation, ma dak l-informazzjoni hija utli u zin najk għal biex timxi fil-futur, biex timxi iktar utli. Kemm importanti nippreservaw dak li nikrejaw? Kemm importanti li nippreservaw dak li nikrejaw? Jinnasib li huwa essenzjali li nippreservaw elementi minn dak li nikrejaw, mhux kollox. Ma jamix sens li tipprova tippreserva kollox għaliex, għax inkella jekk inti se tippreserva biss, inti ma tibqax tipproduċi. U allora trid issib bilanċ bejn dak li tipproduċi u dak li tippreserva. Li tipproduċi biss mingħajr ma tippreserva mhuwiex tajjeb. U li tippreserva biss mingħajr ma tifhem li fil-proċess li qed tippreserva anke qed tipproduċi. Għax ħafna drabi jekk jiġri mhux veru. Blinti meta oġġett qed tippreservah, inti qed terġa' toffriħ mill-ġdid lill-udjenza ġdida. Testilhom għandkom fil-familja intom ir-ritratti dak xi jiġi d-nannu Guido it-tziju. Le, Guido jiġi jew il-buż nannu ta' nannuwi. Buż nannu ta' nannu ma jistax ikun. Bot wis. Ma Guido naħseb jew. Ma jiġu xi tziju jew. Ma fil-familja, ġifieri. Sa dawn huma ritratti li biċa kbira minnhom ittieħdu fl-għaxar snin bevet wara ta' wara l-gwerra. Meta kien hemm l-exhibition minn Appuntu. Il-fatt li dawn ġew preservati u qed jinħadmu b'dan il-mod, allura awtomatikament għandek produzzjoni ġdida ta' dawn il-prints, ta' dan il-materjal li hija tiġi apprezzat minn udjenza ġdida. Allora fatt li daw ġew preservati, inti fil-proċess li qed tippreserva qed tipproduċi xi ħaġa li possibilment anke kienet tintelef. U kombinazzjoni actually sabuhom daw iżin like vera kienet it's a dry kif actually żvolġew daw ir-ritratti reġgħu ġew minn hekk jisu eżatt fil-pubbliku kienet vera ta' kombinazzjoni ħanajdu hekk. U mbagħad spiċċaw daw il dik il-kompanija intej x'isimha Magnazmin, eżatt, Magnazmin iddeċidew jagħmluha huma u joħolqu kif qed tgħid inti jisu bażikament directory tal-ritratti kollha tiegħu digital suppost. U kienet vera interessanti għax ħafna nies jisu reġgħu marru fil-passat, reġgħu jisu daħlu f'żinnek fuq l-affarijiet li bħal meta kien hemm l-elezzjonijiet u hekk fil-passat kien hemm ir-chatti ta' Mintoff u żinsek. Illum il-mistien huwa. Imma kienet interessanti hekk terġa' jisu pass terġa' tmur lura u tara jekk xrid. Kif kienet għalik personali fatt li xi ħadd tal-familja. Onestament kienet sorpriża l-ewwel għax din ovvjament ngħid okej, sens kont naf minn hu. Kon naf li kien juhu ritratti, ma konx naf tal-mestent kien juhu. Għax, onestament, anka, sens ftit bil-familjarity għaj, kienu għalu, kien għanna sorpriza kem kien juhu ta' xħa u koll, per esempio, jem ritratti ta' teatru li għal, meta kien għadu. Eżat, u vera, kienet isa realizzazzjoni. Pozittiva ħanajdu hekk għax tajt jisa daw ma ntilfux daw ma affarijiet tal-istorja li actually għandhom jużhom, eżatt. Iwa le, vera. U kif qed kont qed titkellem, hekk hemm mar moħħi hekk eżatt, iżin kienet xi ħaġa li. Kif tkun selettiv? X'taħseb li għandu jiġi preservat u x'alright ħatejli relattiv skont il-signifikanza tal-għalija personali jew tal-kollettiv. Imma in ġenerali jekk irridu nagħmlu database li għall-futur in ġenerali persuna tista' tirreferirja u tara snapshot ta' sena minnhom, ta' żmien minnhom. Kif qed tkun selettiv? Huwa diffiċli li tiddeċiedi mill-ewwel li għandek tkun selettiv naturalment billi ma jkollokx wisq affarijiet li huma doppji. Ġifieri jien ngħidu pereżempju se nippreservaw affarijiet li huma stampati. Ma
nix għalfejn nżommu kull kopja ta' kull gazzetta li għad ħarġiet. Eżatt. Tifhem, jiġifieri jekk għandek waħda u żommejt tnejn forsi b'mod sistematiku u żommejt anke verżjoni digitizzata tagħha jekk mhux ukoll verżjoni tagħha fuq microfilm jew microfiche u dak ukoll huwa digitizzat. Imma huwa proċess li biż-żmien ukoll. Jiġifieri hemm proċessi ta' digital curation biex nerġgħu mmur għall-mistoqsija tiegħek ta' x'inhu digital curation illi għana nitkelmu dwar dak li hemm proposta ta' life cycle model illi għanda id-data l-informazzjoni. Għanda life cycle. U parti minn dak il-life cycle huwa li terġa' tirrevalwa jekk kadux relevanti li tinżamm jinżamm dan it-tip ta' materjal. Jiġifieri jinnaf ċensiment. Ċensiment iżommu. Imma mbagħad pereżempju il-workings ta' dak iċ-ċensiment għandhom bżonn li jinżammu wkoll. Fil-qasam tax-xandir, pereżempju, għal ħafna żmien kienu jżommu biss descripts tal-aħbarijiet u ma kinux jżommu filmati tal-aħbarijiet. Allura tista' tmur inti anke f'Malta il-Biblioteka Nazzjonali belt u sib l-scripts tal-aħbarijiet ta' snin 80. U ma ssibx imma filmati. Jew inkella allura u biż-żmien nifmu dejjem aħjar. Ma żmien, jiġifieri, it-tweġiba naħseb li huwa żmien. Allora, żmien huwa element illi jgħinna nażlu x'inżommux ma nżommux. Mill-ġdid huwa possibbli li żomm kollox u ma hemmx bżonn li żomm kollox. Għax ar-ritratti tal-istess ħaġa ġal-mobile tiegħek. U probabbilment minn dawk l-10 tlieta minnhom xi waħda mċaħal ejdja u kellha hemm xi ħaġa żejda speċi, xi ħadd inaqqar imnieħu. Mhux għax hekk ma rridux li koll niftakru illi hemm. Moment fl-istorja. Jaddi żmien li konna anke naqru nerna ġifieri f'dan iż-żmien. Imma tifhem xi rid ingħid. X'hemm ir-rwol ta' l-Arkivju Nazzjonali f'dan kollu? Ma nafx naħsibx li hija mistoqsija għalija, dik pjuttost hija mistoqsija jew għal Chief Executive tal-Arkivi Nazzjonali jew għall-Arkivista Nazzjonali li f'Malta huma l-istess bniedem. U allora ma jkunx diffiċli li tistaqsi. Ma jismux se jirreferi għalliħor. Ifim l-Arkivi Nazzjonali twaqqaf bat legali u fortunatament f'pajjiżna bis-saħħa ta' politiku rari li kien ta' viżjoni, il-politiċi Maltin b'ċa kbira minnhom mhumiex ta' viżjoni. Fortunatament kien hemm żmien meta kien hemm politiku li kellu l-viżjoni illi x-xogħol tal-Arkivi Nazzjonali għandu jkun isseparat mix-xogħol tal-Librerija Nazzjonali. Dan kien politiku li eventwalment ta' kaspiċċa president tal-pajjiż, qed nirreferi għal Ugo Onsu Bonnici. U kienet b'inizjattiva tiegħu meta kienu l-Ministru responsabbli mill-Librerija dak iż-żmien, u eventwalment mbagħad ġie anke mill-Arkivju kien bħala Ministru tal-Edukazzjoni. Imnalla ngħid jien li ġara hekk għax kieku tlifna anke ħafna iktar milli diġà tlifna u għadna qegħdin nitilfu mill-memorja nazzjonali li tista' tinġabar minn Arkivi Nazzjonali. Rattat ma l-istess. Kunċett, il-ħil tiegħek f'dal qasam lokalment til-fundatur ta' M3P u anka il-Wikipedia ta' Malta, tista' jdinna naqa' fuqhom u kif għalfej taħseb li daw jista' jkunu ta' relevanza u ta' vantaġġ għall-poplu in ġenerali. Ħani preċiżalek xi ħaġa morrux nispiċċaw xi ħadd jgħid li qed nieħu kreħu. Jiena maħloġ il-Wikipedia bil-Malti, jiena sempliċiment wieħed mill-amministraturi attwali tal-Wikipedia bil-Malti. Kemm hemm biżinn l-erba' kull mer. Amministraturi tekniċi. Għax li tkun amministraturi hija xi ħaġa tekniċi. Imma dwar hekk forsi niġu nitkellmu anke aktar il qudiem. Jiena naħseb li waħda mill-iktar affarijiet importanti li aħna qegħdin narfu anke bħala poplu, bħala nazzjon relattivament żagħżugħ u da kollu. Wa li aħna għandna memorja kollettiva illi tajjeb li nieħdu ħsiebha. Aħna għandna memorji komuni illi tajjeb illi nieħdu ħsiebhom. Mhux niftakar jien biss u x'inhu importanti għalija, ma x'inhu huwa importanti għalina u forsi aħna niftakruh differenti minn xhur x'inhu kollu. Allura fil-kollettiv toħroġ storja li għandha hija multidimensjonali. U dak huwa naħseb jien dan kollu li qed issemmi għalfejn jiena. Jiena ma nqisli nnifsi bħala arkivista, m'inhiex arkivista, imma bniedem illi nimmili tal-bżonn
l-arkivi propju, għax fl-arkivi hemm fejn nistgħu nsibu uħud minn daw il-memorji, huwa fejn nistgħu nżommu uħud minn daw il-memorji, u fejn jitħadmu dawn il-memorji. Ġifieri jiena aktar kemm kont qed nitkellmu dwar il-professjoni tiegħi u x'naf jien, ġifieri dawn huma aspetti wkoll mix-xogħol tiegħi ta' kuljum. Fejn aħna naraw kif tiġi preservata l-memorja, kif nagħmlu mistoqsijiet dwar il-memorja, u l-memorja dejjem qegħdin nitilfu minnha kuljum jiena id-dimensja u l-amnezija huma termini li nużhom daqs il-memorja kuljum, jiġifieri huma parti mir-realtà tiegħi ta' kuljum sew fuq livell professjonali kif ukoll fuq livell personali. L-memorja hija xi ħaġa ċentrali u naħseb li il-memorja fil-verità interessani iktar minn digital curation bħala suġġett, u kif wieħed għandu l-ħin li nistudja aktar fil-font xi suġġett partikolari, jiena nista' nistudja aktar kif taħdem il-memorja. U għalhekk nikkollabora anke ma' nies li huma psikologi li speċjalizzaw fil-memorja, il-modi differenti ta' kif taħdem il-memorja. U ankamil, naturalment, mill-aspett tekniku xjentifiku ta' kif tinżamm il-memorja anka fit-tul u x'jiġri wara żmien minn dawk il-memorji li nippruvaw. Sotu meta tikber iżin tibda tiftakar x'ġara vera fil-passat. Imma mbagħad x'ġara dak il-ħin tibda tilefi. Ma bat ħafna memorja jinbidlu. Eżatt. Jinbidlu ħafna ġifieri, fwet. Interessanti ħafna hekk kif jekk il-moħħ jaħdem mill-opportunitajiet li kelli nitkellem dwar hekk milux hekk kont qed ngħid illi l-ebda memorja mi vera. Ekkul memorja għandha elementi li huma personalizzati b'mod suġġettiv. Fehmt għaliex inti ma tiftakarx id-dettalji kollha. Ġifieri anke kif kellna niftakru l-memorja tal-lum mingħajr ma nerġgħu nħarsu lejn il-video. Aħna niftakru li Samuel kellu flok ir-regat bil-ċelesti bl-aħmar jew roża x'inhu bl-abjad. Jew nkella li jiena kont libes dan il-flok, dawk allura huwa dettalji li tgħid li huma relevanti. Forsi huma relevanti jew huma anqas relevanti minn affarijiet oħra jekk induru huma l-lewża kien jixtoqgħod kanġi jew fil-kuluri u kull-kulur. Eħem, ma xi teknika kienet hemm jien naf għax kellhom min ma nafx insomma. Eżatt. Ġifieri huwa x'kien naħseb li ktar bħal-impatt naħseb eżatt. Eħem, ma jafhem mal-min li dik hija huwa dettall li huwa ferm aktar relevanti jekk inti qed tagħmel jien naf xi interessak inti huwa x'kienu jilbsu l-irġiel ta' ċertu età meta jkunu qed jippreżentaw podda età. Kollox huwa relattiv, eżatt. Kollox huwa relattiv. Mhux hekk eżatt, eżatt. Jista' jkollok xi ħadd li jinteressaw l-aspett tal-ilbies. Mhux is-suġġett għax qed ngħidu, suġġett għax qed ngħidu huwa sekundarju. L-memorja kemm hi versatili, ja. Mhux hekk eżatt. Skont x'inhu huwa s-suġġett li jinteressak f'dak il-mument. Eżatt, eżatt. Vera interessanti. Allora, lamp trippi, qed tipprova tgħin fil-memorja tal-mużika lokali, fil bħala ta' informazzjoni li hemm fija preżenti u li jista' jkun hemm fija fil-futur. Il-Maltin jew anke l-Barranin, kulħadd jista' jaċċessa l-informazzjoni li hija pubblika u l-informazzjoni rigward mużiċisti, mużika, x'tinvolvi? Ara, l-M3P bdiet bħala għalhekk jisimha M3P il-Malta Music Memory Project. Jiġifieri bħala proġett tal-memorja dwar il-mużika. Illum ma għadiex hekk biss. Fil-fatt M3P ma għadiex tfisser Malta Music Memory Project, imma saret tfisser Malta Media Memory Preservation, allora il-focus infetaħ ftit. Imma l-memorja baqgħet il-ħaġa komuni. L-intenzjoni hemmhekk kienet li b'mod kollaborattiv inżommu memorji tal-xena tal-mużika b'mod miftuħ f'kull ġeneru, f'kull żmien kemm jista' jkun. Meta ħloqnija konna forsi xi ftit aktar naif milli aħna llum għax sibna illi kulħadd sa jkun irid jikkollabora. U sfortunatament ma rafniex biżejjed kemm
ma nafx hekk xi ħaġa tagħna l-Maltin, imma aħna l-Maltin tagħna żgur li tiegħi tajjeb, tiegħi l-aqwa u taħti or ma jinteressanix. U ħafna drabi ma nifhmux kemm hemm saħħa fil-kollettiv, kemm huwa tajjeb li naħdmu flimkien, kemm jekk jien se ngħidlek l-istorja tiegħi fl-istess jien qed ngħid partijiet mill-istorja tiegħek, aw jekk ħanisma' l-istorja tiegħek fl-istess jien qed nisma' partijiet mill-istorja tiegħi. U di sfortunatament ma napprezzawhiex biżejjed. U allura minn dik il-perspettiva l-M3P fallit. Imma ma fallitx, fis-sens fallit fil-kwantità. Il-kwantità ta' memorji li qegħdin jinġabru. Ġifieri ma nġabrux fit-13-il sena li qiegħed eżisti l-M3P l-ammont ta' memorji li aħna ħsibna li jistgħu jinġabru. Ġifieri l-ammont ta' ritratti, l-ammont ta' stejjer, l-ammont ta' ismijiet, l-ammont ta' fatti, dati, ġifieri ta' twelid, dati tal-imwiet, dati ta' avvenimenti interess u dan it-tip ta' affarijiet. Ġifieri dika minna nfisa hija x'wassalni wkoll illi jiena tal-anqas fuq livell personali nifoka aktar fuq proġett simili ta' dimensjoni aktar globali illi irnexxa ferm aktar milli qatt tista' tirnexxi l-M3P u dak huwa fejn tidħol Wikipedia. Wikipedia jaħdem fuq l-istess bażi, fuq l-istess prinċipju, però is-suġġett mhux il-mużika, imma huwa dak kollu li nafu jew nafu aħna bħala umanità. Jiġifieri il-missjoni tal-Wikipedia hija biex aħna nimmaġinaw l-erf kollu tal-umanità miġbur kollu f'post wieħed, maqsum b'mod ħieles u miftuħ ma' kulħadd b'kull lingwa possibbli. Dak huwa dik hija l-missjoni tal-Wikipedia. U allura għaraft illi flok jien inkompli nħabbad rasi ma' nies li jaħsbu li tagħhom huwa l-aħjar u l-aqwa, mela ħallihom, l-ħmar taqtalu dembuħmar jibqa' mhix problema, u allura jien nagħmel ħafna iktar ħin ma' kollegi li tinteressom kif se tiżviluppa l-Wikipedia fil-Ghana. Jew inkella nitkellem ma' kollegi tiegħi fil-Wikipedia fl-Awstrija. Jew inkella m'ikollix naqsam ma' Wikipedisti mill-Uruguay. U dawn il-taqgħu regolarment prattikament kull jum ikolli dawn it-tip ta' konverzazzjonijiet ma' nies illi mhux talli ma jgħidux illi tagħhom u l-aħjar, imma li aħna nikkommiżeraw kemm huwa tajjeb illi nżommu l-bot minn min irid jagħmel l-ikbar murtal u l-ikbar umbrellun u l-ikbar partit u li tagħna qva minn tagħkom dawk in-nies li qabduni ħagbi. X'saru minn dawn it-13-il sena meta inti għatat kellkom 13-il sena ta' arkivi ta' mużika Maltija. Dik actually nies jistgħu jiġu jarawha, jistgħu jew x'saret minnha dik il-ħaġa. Hemm żewġ aspetti, hemm il-materjal li huwa miftuħ u disponibbli permezz tal-wiki. Hawnhekk qed nitkellmu dwar dwar l-M3P għandini. Okay, eżatt. L-istess bħalma huwa miftuħ u disponibbli kull ma jeżisti fuq il-Wikipedia. Però mbagħad hemm materjal ukoll. Pereżempju aħna għandna database ta' CDs Maltin illi ħarġu f'dan l-aħħar 30 sena. U dawna anka għamilna clones tagħhom biex meta inti ma ċandek CD player fejn tista' ddoqhom dawn, id-data li hemm fuq dak is-CD oriġinali jibqa' tali kwali kif kien maħluq. Oriġinarjament. Dak għal raġunijiet ta' copyright mhuwiex aċċessibbli, għax inkella jiena kull min ħareġ CD u għadu qed jipprova jbih minna. Jina qed intelfu l-possibilità li jbiex xi ħaġa minna, plus li huwa kontra l-liġi, għax jiena qiegħed innaqqaslu l-valur kummerċjali anke jekk huwa relattivament baxx. Imma xorta aħna nirrispettaw li dan huwa protett anke bil-liġi tal-proprjetà intellettwali. U allura dak mhuwiex aċċessibbli fil-pubbliku, aħna nittamaw li eventwalment meta dan il-materjal nkun wasalna fit-tmiem tal-ħidma tagħna fuqu ikun tali li nistgħu anke niddepożitaw fl-Arkivi Nazzjonali. Jew jekk ma jkunx iridu l-Arkivi Nazzjonali ta' Malta hemm postijiet oħra fejn ċerti li jinteressom dan bħalma pereżempju mar materjal anke minn Malta jinnaf fil-British Library Londra biex nagħtu eżempju. U
Imbagħad eventualment meta dan jiskadi it-terminu tal-proprjetà intellettuali fuq ikun aċċessibbli pubblikament, imma tajjeb illi mitzen oħra li ngħidu hekk jekk wieħed irid jgħid is-mamma fil-bidu tas-seklu 21, x'ħsejjes kienu ħerġin minn Malta u jista' jismagħhom għax huma aċċessibbli, naħseb illi dak huwa proġett ta' memorja u anke proġett ta' memorja nazzjonali li importanti li naħsbu fih fil-futur. Biex mhux jibqa' maqbud kollox fuq CD li m'għandekx aċċess għaliha jew inkella fuq websites illi għadha pitada jaf ma jibqgħux jaħdmu, għandna biex garanzija għandna jinna fil-li Spotify, li Apple Music, illi whatever dawn se jibqgħu jaħdmu mitzan oħra. Allora irid jinħadem mod fejn inti l-longevità tal-preservazzjoni hija parti sine qua non minn dak illi qiegħed jinġabar. Xikella jekk inti sempliċiment dina qed titrasferija biex taqlb li taqleb xi ħaġa minn medium għal ieħor. Min naf jekk jiena sempliċiment qed nipproduċi CDs ta' materjali li ħareġ qabel li ma kienx fuq CD. U jien qed naf sem, dak il-materjal tas-CD ħajerġa' jiġi obsolit, probabbilment anke qabel il-materjal ieħor li ħadtu minnu. Dak huwa l-punt. Iva lera. Nitkellmu fuq CDs u l-copyrights u Spotify u da Apple Music u hekk. Inti għext iż-żmien fej ix-xena kienet totalment differenti qabel l-internet. U għext matul iż-żmien fej l-internet ġi bil-mod il-mod il-ħaġa ta' kuljum, speċjalment għasam tal-broadcasting u xandir. Kif kien dak iż-żmien meta bdejt tiltaqa' ma' l-internet l-ewwel darba u x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq il-ġunta tal-lum? Ifhem, komplessa l-mistoqsija, sem, għax jiena barra li għex dak iż-żmien qed ngħix illum ukoll. U mhux dejjem niddistingwi fis-sens li għalih huwa kontinwum. Jiena ħajja waħda għandi, jiġifieri. Naħseb il-mistoqsija tiegħek jekk fimtek sew qed tistaqsini dwar kif żviluppaw l-affarijiet matul iż-żmien u kif kienu differenti fi żminijiet oħra. Allora f'dak il-każ nista' ngħidlek illi jiena meta kont qagħad nibda l-karriera tiegħi fil-qasam ta' xandir u x'naf jien fis-snin 80 kienet realtà kompletament differenti milli ngħixu fejha llum għal jekk xejn raġuni waħda sempliċi. F'Malta fis-snin 80 stazzjon tar-radju wieħed kellna. Kien hemm iktar minn wieħed, imma fil-verità wieħed kien hemm. U allura inti jekk qed tippreżenta Breakfast Show kif kont nagħmel jien. Kull min ħajisma Breakfast Show, lilek ħajisma. Allora inti għandek responsabilità ikbar għax għandek udjenza akbar. Sure. U barra minn hekk dak li qiegħed tajt qed jingħata peace kważi iktar milli forsi jixralek. Għax jiena fimni bħala żerbinot 18-il sena, x'għandix ngħid lill-Malta ħlief. U minn hemm inkella jekk għadek ġej minn ta' billej il-muror. X'nista' ngħidlek iktar minn hekk jew inkellek inti ma tiflax. Bħala programmi x'kont tagħmel. Eżatt, bħala programmi. Kont non nagħmel diversi programmi. Jiena dejjem kont miġbut lejn il-mużika u d-drama. Allora kont anke nipproduċi radiodrammi, pereżempju. Xi ħaġa li nqatad biżmien. Imma l-istess ħaġa television, mhux ir-radio biss, ġifieri fuq television l-istess, żmien kont nipproduċi programmi għaż-żaża u programmi ta' mużika, konna fost l-ewwel produzzjonijiet li ġibna il-mużiċisti live fl-studio biex doqgħu rock iktar minn kollox li kien diffiċli ħafna teknikament kien diffiċli, għax ma kienx hemm l-apparat attrezzat għal dak it-tip ta' materjal. U allura l-istess jekk inti tagħmel programm fuq il-television għaż-żgħażagħ u żgħażagħ mhumiex qegħdin jaraw stazzjon Taljan lilek ħajjaraw jekk ħajjaraw it-television, you know, ġifieri huwa kien żmien differenti ħafna minn dan ir-rigward. U allura meta fil-bidu ta' snin design ġi liberalizzat is-settur tax-xandir. Din kienet xi ħaġa li forsi setgħet ħadmet favur is-settur, ma fil-verità ħadmet kontri għax is-settur huwa frammentat ħafna u jiena eventwalment tlift l-interess f'dak is-settur fuq livell professjonali, fil-fatt ma bqajtx xandar professjonali u eventwalment anke tlaqt minn Malta.
U hemm huwa fejn iltaqgħet mal-internet, il-mistoqsija tagħek kien qed ukoll torbot mal-bidu tal-internet. L-internet oriġinarjament kont rajt verżjoni tiegħu f'Malta qabel ma biss kien jeżisti l-web. Tard fis-snin 80 kien hemm xi fira tal-informatika, niftakar. U bġa fiha kien xi ħadd kellu modem u b'dal modem kien jaqbad bit-telefon mal-Italja. Għaliex hemmhekk hemm server u jistgħu jaraw il-Korriere della Sera x'sa jkun fiha għada. Naturalment għandek xorti kont tara x'inhu mat-titli, biss jiġifieri wara li dom tistenna u qed tagħmel telefonata barra minn Malta u x'naf jien. U dan miderlik xi 87-88 kien. U baf l-88 kont anke mort nistudja Londra l-BBC. U l-istess fin-newsroom tal-BBC kien hemm verżjoni bikrija tal-internet. Li jaqbel il-web li allura kien ikollok ukoll il-headlines tal-gazzetti kollha u anke ċertu servizzi ta' Reuters li kienu jiġu ukoll bit-telex dak iż-żmien jew bil-fax ukoll eventwalment imma dawn kien ikollok ċertu faċilità. Imma naħseb kien proprju fil-94 meta kelli l-ewwel darba l-email. Illi il-kelma internet ċara ċaħġa li pratikament teħx maħħa kullu. Eżat, eżat. Aċa seb essaċi su kifetta jtinti su l-internet kien iktar użat għal-affarijiet bħal daw, bħal broadcasting u għek, iktar mill-li nis normali. U kien għadu muħiex, jek għed ritmu kol ma seħlox nis normali, nis normali. Nis fl-universitajiet, fl-universitajiet u kien l-ambjent naturali għal-internet. U allora, sadak il-punt kol mor nistudja l-Amerika u fil-94, ġifiri dan għat 28 sen ilu għed najdu. Dak huwa meta ma kelli l-ħadd li minni bagħat email Malta. U però f'dik l-istess sena l-università wkoll f'Malta u immaġina ġifieri l-ewwel email addresses f'Malta kienu shared. Issa? Ġifieri inti l-università kienet kittik email għall-istudenti kollha ta' dil-klassi. Ġifieri jekk tibgħat xi ħaġa kulħadd. Miftuħ, ma kienx intenzjonat li jintuża skopijiet personali ma skopijiet ta' riċerka jew kell affarijiet illum. Kollaborazzjoni mhix ġdid. Kollaborazzjoni mhix ġdid. Imma ma damx wis, jiġifieri sa sentejn wara bdew jitfaċċaw l-ewwel internet service providers Maltin, żmien kien hemm il-video online li mbagħad sar l-onvol li għandu jeżisti sa ftit ilu pratikament huwa l-melita llum, kellek ieħor kien jismu Keyworld, illi naħseb illi indirettament naħseb huwa l-ekwivalenti ta' x'sar illum il-Go, għalkemm ma kienx għax kien hemm Altnet u kien hemm diversi oħrajn. U kien żmien eċitanti ħafna għal-fatt li ma kontx tista' tara l-internet fil-verità, kont taf li jeżisti l-internet u tifrustra ruħek b'modem li huwa slow ħafna li qabdek ma' affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar ma kienux eċitanti. Imma jiena rajtu bħala l-pass li miss fid-dinja ta' xandir li kont qed inħalli warajja. U rajt ukoll li dan se jkollu impatt mhux biss fuq is-soċjetà ġenerali, mhux ħaġa li rajta jien imma ra kull min kien qiegħed taħares mill-qrib lejn l-internet diħel fid-djar u diħel fil-ħajja tagħna ta' kuljum, imma fid-dinja tal-ispettaklu. X'impatt se jkollu dan fuq id-dinja tal-ispettaklu. Li inti tista' ssib kwalunkwe biċċa mużika li trid x'in trid, li inti tista' tara liema film trid meta trid fi x'in trid. Li jinti tista' ssib kwalunkwe biċċa informazzjoni dwar atturi, dwar mużiċisti, dwar artisti li jipinġu jagħmlu skultura, eċetera, eċetera, meta trid, x'in trid, kif trid u kemm trid. U dika kienet rivoluzzjoni fil-ħsieb, rivoluzzjoni fil-mod kif ngħixu kuljum, hija dinja oħra. Jiġri hemm id-dinja ta' qabel ma kellna proliferazzjoni tal-internet li l-internet jiġifieri b'Malti sempliċi daħal f'ħajjitna ta' kuljum. U l-ħajja li ngħixu llum. U hemm differenza enormi jiġifieri, enormi differenza. Nitkellmu fuq it-teknoloġija u l-introduzzjoni tagħha, inti kont waħed mill-pjoniri wkoll li bdejt mill-ewwel fil-blogs, u mbagħad f'2005 introdutjajx il-pjattaforma tal-podcast, l-lum mużika motiħor, dinna naqfu. Fil-verità, dan ix-xogħol beda qabel, ġifieri fl-1998, f'1998, kuna ħalqna kumpanija
jisima Malta Media, jew Malta Media. U il-Malta Media kienet kumpanija li kellha żewġ għanijiet. L-ewwel għan tagħha kien illi twassal xandiriet permezz tal-internet. Li teknikament kienet xi ħaġa diffiċli ħafna dak iż-żmien għax kun għandna bid-dial-up. L-ar bid-dial-up huwa diffiċli ħafna li twassal audio biss għasef wara kemm se twassal video. Però sa frattant konna xorta diġa bdejna nagħmlu xandiriet speċjali, pereżempju l-Qudissa Nofs il-lejl mis-Santwarju ta' Pino. Ġifieri dik fil-mili tan-98 tagħmilniha. Konna nagħmlu programmi ta' dak li llum huwa Campus FM u nippreżentawhom bħala webcasts konna ngħidulhom. Ġifieri inti tista' x'int trid tisma' Radio Dram jew sensiela ta' programmi tagħna. U l-idea kienet illi inwaslu t-tip ta' programmi illi kien hemm interess għalihom mill-Maltin barra minn Malta, dak iż-żmien emigranti Maltin primarjament fl-Awstralja, fil-Kanada, fir-Renju Unit u anke f'postijiet oħra, biex jisimgħu dawn l-affarijiet li kienu jogħġbuhom, jisimgħu radio drammi, jisimgħu xi quddiss minn Tapinu, hawnhekk qegħdin nitkellmu ġifieri dwar 25 sena ilu pratikament. U konna anke naħdmu fuq aspett ieħor. L-aspett ieħor kien illi nibdew noħolqu l-ewwel websites dwar Malta. U fil-verità l-ewwel website dwar Malta kellha isem stramp kien isimha Grazzjos Malta Virtwali. Din kien ħoloqha l-ħabib professur Grazzi Falzon, li semma kien joġbu xejn. Li semmek naħseb kien ħareġ bih Pier Mizzi tal-Logics bħala Grazzjos Malta Virtwali. Fil-fatt Grazzjo kien kuntent immens li nbidlu la isimha u aħna proponejni lu li nsemmuha meta bdiet tuħsieb għall-Malta Media aboutmalta.com. U grazzi ħallina ftit ilu milux il-ħallina u ma l-website ila li wafqet iktar minn hekk. Ma din kienet l-ewwel website Maltija. L-ewwel website li kien hemm kitba bil-Malti fuqha u l-ewwel website illi kien hemm affarijiet dwar Malta fiha. Barra minn hekk ħloqna wkoll l-ewwel servizz tal-aħbarijiet ta' Malta online u li kien bilingwi bil-Malti u bl-Ingliż. Dan kien anka jixxandar fuq stazzjon tar-radju, ġifieri effettivament aħna konna in-newsroom ta' dak lilhom huwa Radio Calypso. U dak kien servizz provdut mill-Malta Media u kont tisma' wkoll x'int trid. Allora inti għandek l-aħbarijiet on demand imma mill-ġdid bid-dial-up. Allora problema. U għamilna wkoll b'sensiela ta' programmi speċjali għal żmien il-millenju. Ġifieri dan album minn 1999 għal 2000. U komplejna dejn hekk, ġifieri bihom dawn meta kien hemm il-11 ta' Settembru ta' 2001 jiena kont ngħix New York. U allura kont nirrapporta kuljum minn hemmhekk minn New York il-perspettiva Maltija tal-attakki ta' 11 ta' Settembru. Kont viċin tal l-uffiċċju tiegħi dak iż-żmien kont naħdem l-Università ta' New York. L-uffiċċju tiegħi kien two streets down minn il-World Trade Center. Konti jisek il-korrespondent ta' Malta? Eżatt, fil-fatt allora mbagħad dan kien jintuża wkoll minn stazzjonijiet ta' radio u televiżjon regolari. Dem ġifieri konna anke fit-Times u dan referu għalija u hekk. Kif kienet bħala żmien hemmhekk iżin like min jaf. Kien żmien stramb ħafna. Min jgħaddew iktar minn 20 sena issa. Imma dawn ir-recordings għadhom jeżistu, ġifieri dawn fuq l-Internet Archive. Jekk tfittex 9/11 Maltese Perspective issibhom pereżempju. Jew September 11 Town. Kif kienet l-esperjenza tiegħek ta' 9/11? Kienet esperjenza kien żmien partikolari ħafna. Kien jien għalija mekka d-dinja reġgħet inbidlet. Ġifieri d-dinja li ngħixu llum naħseb li kienet tkun differenti li kieku ma ġarax il-11 ta' Settembru. Imma anka fuq livell anka bażiku ħafna, bil-fatt kull darba li tgħaddi minn ġej airport, kull darba li ma jħallu ktuħu l-ilma, għajdli minn rebaħ il-gwerra kontra t-terrorizmu. Ġifieri min rid jitterrorizza, terrorizza l-fatt li inti assistat u naqri l-ma fuq aeroplan. Imma aħna għax tagħna l-aqwa u l-aħjar, l-erbaħnilhom. Taliban, madomx l-Afganistan, li sekonda, Taliban reġaw l-Afganistan. Mela mbagħad xi darba jgħidu li mir-rabaħ dik il-gwerra tal-terrorizmu. Jiena ġifieri
nistaw namlu namlu se għandur mal-lewza fuq da s-sujet bis u għali jo parti minn ġara ħes għawar elementi minn jifjenjen l-lum imma per esempio ġenerazzjoni ta' missieri baqaw semmu l-gwerra jena mani preferix dik kienet l-ekwivalenti tal-gwerra tiegħi għalkemm forsi ma kienx traumatika daqs il-gwerra ma ħadix periodu daqs hekk fit-tul imma l-impatt tagħha semmejtilkom żewġ eżempji kważi ċuċeski di tal-ilman mhux taħseb ċuċeska tal-Afganistan imma taraw kif għadha magħna sal-lum din il-ħaġa. Dak huwa l-mod kif għadha magħna sal-lum. Imma l-punt kien li bil-Malta Media, sfortunatament, ma konna qabel żmienna naħseb jiena, peress li kien għad m'hemmx il-broadband fid-djar regolari, għana konna qegħdin nagħmlu ħafna enerġija għall-affarijiet li kellhom aċċess għalihom biss ftit nies, u barra li kellhom aċċess għalihom biss ftit nies, għana għalkemm konna qegħdin fl-avangwardja. Bil-mod il-mod, min kellu saħħa kummerċjali beda jilħaq. Jekk huma servizzi tal-aħbarijiet, servizzi tal-aħbarijiet minn Malta, bil-mod il-mod beda jkollhom il-websajt tagħhom ukoll. Plus konna nofru wkoll servizz fuq il-Vodafone dak iż-żmien li l-lum huwa l-Epic, kienu joffru servizz ta' push notifications. Li inti tagħmel subscription u tirċivi n-numri tal-lottu, tirċivi il-riżultati tal-futbol, tirċivi l-aħbarijiet, tirċivi d-bassir tat-temp. U dak konna nipproduċuhom aħna. Naturalment, meta żviluppaw l-smartphones, dak ġi rilevanti. U allura eventwalment il-kumpanija ma baqgħux tagħmel sens bħala interess kummerċjali u għalaqnija. F'dak l-ambjent ħloqna wkoll sensiela ta' blogs. U l-blog tiegħi kien wieħed minnhom, imma kien hemm nies oħra fil-Malta Media li kellhom ukoll blog. Jinu jagħmlu kummentarju dwar sitwazzjoni politika, tieħor kien jagħmel kummentarju dwar affarijiet innaf li xasmu mal-letteratura jew mal-kultura, u jiena kien il-blog tiegħi personali kont nikkummenta dwar l-affarijiet li jinteressaw lili. Eventualment mill-blog ħarġu dawk li jiena żilt li nisejħilhom poddati, intom ma tkun sejħilhom podcast. imma il-poddati għażilna li tkun il-kelma bil-Malti għal-podcast. Dak il-medium għalik forsi iktar toġbok pala medium biex titkellem. Estensjoni naturali, u estensjoni naturali, fis-sens li għalija dawn huma xandiriet. Ġifieri, podcast fil-verità hija affektejxi fuq broadcast, u broadcast hija xandira, u dawn huma xandiriet, din hija xandira li flok qed toħroġ fuq it-television. Għax stazzjon ta' television forsi ma jħossx illi jrida fuq tomx propagandisti għall-ebda partit, għax kif ma għax nixi u wis anqas minn tom qed tfittxu xi ħaġa kummerċjali. Television jaħdem b'dak il-mod, television f'Malta huwa mibni fuq il-kummerċ u fejn m'hemmx il-kummerċ xi drabi anke fejn hemm il-kummerċ hemm il-propagandisti politiċi. U allora għalija huwa kontinwità. Ġifieri l-istess palma jiena mis-snin 80 snin design għaddejt mir-radio għat-television, mid-designijiet anka s-seklu 21 għaddejt anka għall-internet. Ġifieri anka dawn il-kummentarji li konna nagħmlu fi żmien il-11 ta' Settembru tal-2001, dawka kienu recordings li jiena kont nagħmel bil-vuċi. Ġifieri dawk vuċi mhumiex kitba barra li kont nikteb dak li eventwalment sar il-blog. U allura daw ix-xandirijiet anka ta' mużika mod ieħor kienu sempliċi estensjoni ta' programmi u affarijiet li għandna mill qabel. Ġifieri jiena imħarreġ bħala xandar u x-xandir meta ma baqax il-professjoni tiegħi, sa ċertu punt sar wieħed mid-delizzji tiegħi. Xorta kellek deċidejt toħroġ medium ieħor. U r-raġuni kienet però. Kont inħoss illi ma hemmx biżejjed u f'dak iż-żmien ċertament illi kien il-każ, illum forsi tikka inqas, attenzjoni għal materjal li ħireġ minn Malta. Jiġifieri jekk mhuwiex materjal tal-Eurovision jew kanzunetti ngħidilhom jien ta' Abbagozz, ma tkunx tismagħhom fuq l-ebda stazzjon ta' radio. Rari anka min naf gigs kbar rari kien ikun hemm.
Għafna drabi jekk ħad kun bigge kbir jispiċċa jkun xaħad barra minn Malta. Għadna ħossu għadi, per eżempju, jinnna sejt tara l-I Love MTV, per eżempju, jew nkella affarijiet oħra. Imma tjiebu ħafna affarijiet anke għax tjieb fis-sens l-ammont ta' materjal li qiegħed jinħolo. U jiena dejjem skantat, imbella u meravigliat bl-ammont ta' materjal li jiġi prodott minn relattivament numru żgħir ta' nies li jeżistu f'Malta. Imma anke għax it-teknoloġija għadtik l-opportunità li tagħmel, ġifieri il-fatt li llum inti m'għandex bżonn ħafna apparati li jiswu ħafna flus. Just parts dedikata apposta biex toħloq id-din biex għandek recording studio. Tagħmel differenza kbira. Ħafna iktar nies li forsi jgħidu żinek forsi qabel kienu jaħsbu għadar tejn biex jagħmluha. Jihdu dik il-għabżaw jgħajdu smaħ. Ma dana għabdan fil-teknologija b-mod ġenerali, fil-teknologija tal-ispettaklu, l-istess aħna għakillu. Ġifiri, intom effettivament xantkom għawneka, u għax jiġi wara stazzjon ta' television. Wara stazzjon ta' television huwa dak li intom seħlu podcast channel. U dak huwa effettivament, ġifiri, man deċ bżon ti produċi 17 sija ta' programmi oħra barra dan. Għax inti dan biss jinteressak tagħmel. U għalija jiena hemmhekk fejn l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi ma jagħmlux sens, l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi jaħlu ħafna enerġija biex jipproduċu xi ħaġa li mhijiex dak għalfejn jeżistu li hija propaganda politika. Ġejjin ngħidha bil-maqlub ta' kważi, għandhom jeżistu imma għandhom ikunu biss politiċi. Imma forsi dak huwa argument ieħor ta' fil-verità naħseb jiena huwa parti mill-mod kif iwasslu l-messaġġ li inti konvinċuk li qed jagħtu divertiment ukoll divertiment ħafna drabi jkun minn. Semmet kemm inti stess impressjon sa kemm joħroġ materjal Malta. Kemm minn dal-materjal jasal fuq dnejna u għalfej forsi il-Malti qatt ma wera apprezzament lejn dak li hu lokali, aspett storiku u anke mużikali. Mela ħanibdew minn dil-parti tal-aħħar. Aħna tinsiex li aħna bħala poplu għadna taħt l-effett ta' snin kbar ta' kolonializmu. U fil-kolonializmu għax ir-riżorsi prinċipali qegħdin f'idejn min jaħkem, inti dejjem sa tħoss naturali illi min qiegħed jaħkem għandu qawwa. Dak huwa l-power. Għandu qawwa ikbar milli għandek inti, għandu seta akbar milli għandek inti, that is might. Jiġri power and might qegħdin f'idejn ħadd ieħor. U allura ta' ħadd ieħor ta' barra huwa dejjem aħjar minn tiegħek. Speċjalment meta min imexxik iżommok lura. U jżommok lura mingħajr ma inti tħafna drabi tinduna li qiegħed iżommok lura. Għaliex għax inti jekk m'għandek xejn u jien inti ktaqtira, mela inti għandek taqtir iktar milli kellek. U allora inti kull farka tu jixir biha. U mingħajr ma nelaboraw forsi żejjed fuq dan, jiena nemmen illi għalkemm naqset ħafna minn meta jien naf jien kont għandni żgħir konna nħossuha ferma aktar milli tinħass illum, illi l-oġġett ta' barra huwa ħafna drabi, meta ngħid l-oġġett jiġifieri produzzjoni kulturali ta' barra hija superjuri għal dik lokali. Ħafna drabi huwa l-każ iva għax hemm aktar riżorsi. Imma mhuwiex dejjem huwa l-każ, jiġifieri huwa għandek ammont ta' materjal illi huwa prodott lokalment, illi għax ikun tajjeb jiġi apprezzat, però sfortunatament mhux dejjem jiġi apprezzat biżejjed. U dik hija l-parti l-oħra tal-mistoqsija tiegħek l-ewwel kif jasal jew ma jasal x'għandna dan jiena bħal kulħadd fil-karozza ħafna drabi nisma' radijiet. U najja nisma jew l-istess diski antiki, jew l-istess diski li doqqu stazzjon u li ma tkunx taf li ma stazzjon qed tisma, u li ħafna minnhom ma jkunx materjal lokali. U r-raġuni hija dik li għad għandna idea ta' x'iridu n-nies. Naħseb jien, ma nafx. Jiena nirrispetta x'irid issemmih, imma fl-istess ħin jiena wkoll nħoss li r-responsabilità tiegħi li dissemmiha tiegħi. Nintroduċi l-om materjal li jien nħoss li jista' jkun t-interess għalihom u jaf joġobhom. U allura il-problema oħra l-relatata ma' dan f'Malta li ħafna drabi ma għandniex
mod kif inkejlu l-kwalità. L-kwalità titkejjer biss bil-popolarità. U allura biex ma nagħmilx fuq il-mużika, ħalli nagħmilha fuq xi ħaġa li mhux tal-mużika, imma biex ħatifhmuni mill-ewwel. Kull min ipinġi ngħidu lu artist. Kull min ipinġi mhuwiex artist, kull min ipinġi huwa pittur, semgħi. Uħud minnhom huma artisti. Għaliex għax qegħdin jgħidu xi ħaġa qegħdin joperaw teknika li fiha l-artistrija. Imma mhux għax kull min ipinġi u kull min ipinġi tajjeb huwa artist. U da mhuwiex argument klassista, la huwa argument elitista, xejn minn dan huwa argument ta' kwalità. U l-istess fil-mużika, illi inti tipproduċi ħoss li huwa ordinarju li forsi mhuwiex ta' stand pjaċevoli, dik hija problema. Imma xorta, ħafna drabi jispiċċaw di diska minn Malta, ojuk tal-qame, mhux ovvja. Jekk inti m'intix qed tagħmel dak l-element tal-għażla. U anka ħafna drabi ma nażlux bejn materjal u materjal anka tal-istess nies li qed jipproduċu materjal. Allora naħsbu li huwa għax ta' dak jew ta' dik, kollox huwa tajjeb indaż. Le. Għaliex jekk jiena nħares f'suq ieħor, mhuwiex il-materjal kollu jiġobni indaż, jinnaf jiena ta' ċertu età, allora jiġobni Lucio Battisti. Lucio Battisti għalija huwa fenomenu kulturali, mużikali, eċetera, ma mhux il-materjal kollu ta' Lucio Battisti fuq perjodu ta' 25-30 sena. Illi dam attiv dan bil-karriera tiegħu kollu jogħob nindas. U għax hemm xi ħaġa li ma tiġobniex ma jfissirx li mbagħad ma jogħobniex il-komplament. Bl-istess mod jiġri. U naħseb illi din hija xi ħaġa li ma nagħmluhiex, għandna nużaw pereżempju f'Malta dawk bravi. Issa mill-idej isu anke forsi social media wkoll għandha parti minnha wkoll għax. Forsi ħafna mid-drabi bżu jitara, ok, rawa ħafna nies, allura tajba. Allura forsi il-lażla ta' populista ħanajdu hekk, iżin timxi għal x'inhu valur ħanajdu hekk. Min hemm u ma narmeħx kompletament dak l-argumenti, ta' ġifieri fis-sens. Imma kif tajt inti żin iktar bħala kwalità, ġifieri dik ma m'għandix ta'. Mhux biss kwalità, hija wkoll kwistjoni ta' longevità. Jekk inti hux meta jgħaddi żmien daħad fiċċu u ħadd isimgħu. Innaf riċentament dal-ħarġra net reġgħet faċċat fil-klassifika tal-Ingilterra, pereżempju rani qabda tħil ta' Kate Bush. Li ħarġet dim jiġifieri meta kont teenager jie. U raġuni għax hija xi ħaġa hemm il-kwalità, hemm xi ħaġa partikolari, straordinarja fiha. Da serious. Imma da ewa affarijiet oħra u dawk l-affarijiet l-oħra. Ma kellhomx l-istess reżonanza. Jiġifieri u dik hija one off, jiġifieri, li niftehmu. Imma fl-istess ħin, u għaw, jiena nħobb nikkontradixxi lil nifsi. Ma sib ebda problema nikkontradixxi lil nifsi. Min ma jemmettix li kontradixxi lil nifsu naħseb jien qed jagħmel ikbar kontradizzjoni. Le ma fl-istess ħin. Bl-istess mod li għattilkom li mhux kull min ipitter huwa artist, jiena nemmen ħafna f'dak li propona artist Ġermaniż jismu Joseph Beuys madwar 50 sena ilu fejn propona li kulħadd huwa artist. U jiena dik noħodha pass oltre li għalija kulħadd huwa kuratur. Għana ġew marru l-uram bidu, tajjeb. Apparti isma, imma di li kulħadd kuratur għaliex. Għax inti mhux m'għandekx livelli ta' arti ħalli ngħidu hekk. Inti għandek kuntesti differenti ta' x'inhi arti. U l-istess jiġifieri jekk inti kuratur tal-kollezzjoni ta' ritratti li għandek fil-but fuq smartphone, inti kuratur da' xi ħadd li qed joħsib kollezzjoni ta' arti nazzjonali ta' pajjiż kbir. Imma naturalment is-sens ta' responsabilità li għandek u l-longevità tal-materjal li qed mismiegħu. U l-istess l-arti jiena ma rridx inqas xejn mill-mertu ta' min kapaċi jpinġi xena u jorini jiena l-skyline tal-belt b'mod li ma jdejjaqnix fis-sens li nafu. Imma jekk l-istess skyline għamlu xi ħadd li jipproduċih b'mod li lili ġalni naħseb dwar id-differenza, jaħsibni naħseb dwar it-teknika forsi differenti li qed jużew inkella anke teknika li qed iħaddem b'mod speċjalizzat, tasal.
U għal-apprezzament, dikki għal-kelma, ta' għal-li kotetif. U anka, per esempio, tiħu bands, per esempio, liktar bands użin popolari, per esempio, Beatles, Led Zeppelin, daw kisom literalment għabdu ġanre u literalment bidlu għab li stil taħħom, ġiviri. Imma kienu għet joperaw fizmin differenti u għal. Eżat. Ġiviri, dik dak zmin differenti li semmejt jien anka lokalment, ta' snin 80, fejn inti kellek ħafna iktar attenzjoni u inqas frammentazzjoni okay. Fuq il-wieħed. Eżatt. Jiġifieri ma nemmenx jiena lillum il-kuntest fejn fih jitfaċċaw dawk it-tip ta' bands li kienu jitfaċċaw 50-60 sena ilu. Fuq livell mondjali fil-fatt ma dekx tara għax għandek din il-frammentazzjoni. Eżatt, eżatt. Fim dik il-frammentazzjoni għax ħaġa li ħafna drabi ma napprezzawx kemm naqset minn dak l-exceptionalism, dak l-eċċezzjonali. Dawn eċċezzjonali, dawn mhux popolari, jiena il-Beatles mhux band popolari, Beatles huwa band eċċezzjonali. Fis-sens illi waħdiet. Iwa, ċirid ngħid, jiġifieri anke jekk anke. Jew Elvis. No, xi huma eċċezzjonali. U dak l-exceptionalism huwa li dal l-aspett li jaqbad il-kuntest tal-moment u jirrifletti wkoll fil-waqt li fl-istess ħin qed huwa spiċċaw nitkellmu fuq l-istudji tal-kultura, ġifieri jiena niddejja ħafna li nispiċċa nipprova nitkellem mod akademiku dwar konversazzjoni li qed nagħmluha u kont se ngħidilkom fuq drink imma drink that's il-mażar. Ma jimpurtax. Offrew li ħaġa. Le offrew li ħaġa. Għan bassa minna u ftit juħa forsi tarawa titfaċċek by magic. Jina, actually, jisint li interessani fuq jena id-dull aspetta mużika u li daw n-nis, f-sens daw l-mużiċisti li jena id-du uħol u tip ta' mużika li anka tismaħħa 10 sin oħra, 20 sin oħra, xorta tibqa' effettiva. Ma dak huwa l-eċċezzjonaliżmu. Eżatt, eżatt. Imma mbagħad tara pereżempju l-ammont ta' nies oħra li iżin il-mużika tagħhom iżin forsi ma taqbadx da' sekk. Dik għalija iżin vera naħseb tassoċja wkoll mat-tip ta' kif qed tgħid ġifieri l-eċċezzjonaliżmu anka t-tip ta' Massiba kollox. Eżatt, eżatt. Dak fil-kotba, l-kotba li stessa ġew. Għandek kotba li jispikkaw u kotba li mijiet ta' lufta kotba li jintasew. Inkluż kotba li ktib tieni, ġifieri minn mis-seba kotba tiegħi ma nagħtix rilevanza li s-seba kotba nda sal ngħidu hekk, tifhem ġifieri. U xi kultant għandek l-element tal-popolarità, xi kultant għandek l-element ta' rikonoxximent esterni, naf terbaħ premju, pereżempju. Insomma, voglio premiati. Imma taf xi ritenġ ġifieri għandek rikonoxximent. Imma oħrajn, ġifieri jien inqis, pereżempju, li l-iktar ktieb li ħdimt fuq għax ħadd li 25 sena biex jipproduċejtu. Huwa ktieb li naħseb jiena l-apprezzament tiegħu iktar ma jgħaddi żmien ħajjiġi fuq. Nirreferi għal ktieb dwar ir-diffusion hawnhekk. Ġifieri jista' jkun hemm affarijiet, jista' jkun hemm affarijiet li forsi inti tarahom bħala xi ħaġa li għalik huma il-pinnacle ta' u ngħidu għall-popolarità ma tkunx hekk, ġifieri so dik ukoll iżin interessanti ħafna kif xi tiżvolġi l-ħaġa fuq affarijiet oħra fuq kollox kif qed tgħid ġifieri mhux mużika biss iżin di se jkun ġust. Manka artist jew artista jekk tgħidilhom isma' li huwa x-xogħol favorit tiegħek. Mhux neċessarjament se jkun dak illi kien qed jinbigħ l-aktar flus, dak illi ntara l-aktar drabi f'wirijiet differenti. Jaf ikun xogħol illi tgħid dak. Ikun hemm reżonanza personali. Eżatt, eżatt. Ġejna ġejna liha minn qabel ukoll li jiġifieri. Ejja, le. For the diffusion jiġifieri. For the diffusion. Issa mhux aħjar neħdu kafe. L-ewwel kafe. Semmejt is-seba' kotba li inti ktibt, wieħed minnhom involvi il-rediffusion. Kemm kien importanti r-rediffusion sabiex wasalna mod ta' xandir li nisabu fih l-lum u għalfej taħseb il-diffusion ma baqax taqsek it has to be phased out fizmin li kadu jintem. Dik il-tini parti tal-mistoqsija tweġiba bali għaj eżempliċi. Il-diffusion kienet kumpanija Angliża
illi fil-proċess ta' nazjonalizzazzjoni ta' kumpaniji Ingliżi li ġara fis-snin 70 f'Malta kienet waħda mill-fatalitajiet. Ġifieri Redfusion sar xandir Malta għax ġin nazzjonalizzat. U eventualment is-servizz ta' cable radio ma mbaqax teknikament viabbli bħalma kien ilu diġa mhux teknikament viabbli għal ħafna snin qabel. Dika hija relattivament sempliċi. Naħseb il-mistoqsija aktar importanti huwa l-impatt kulturali, l-impatt soċjali tal Redfusion matul is-snin. U mill-ġdid Redfusion huwa parti integrali mill-istorja ta' Malta moderna, l-modernizzar ta' Malta, ġifieri fis-sens li il-fatt li inti għandek servizz kruċjali bħal huwa xandir li għad fidejn Ħakim Barrani anka jekk mhuwiex direttament immexxi mill-gvern Ingliż imma mhuwiex minn interess kummerċjali Ingliż fi żmien qabel l-indipendenza u anka wara l-indipendenza tal-anqas għal 10 snin wara l-indipendenza. Dak kien naħseb li ħall anka parti mill-impatt ta' xi ħaġa li semmejn iktar kmieni l-idea ta' li oġġetta barra u aħjar, għax inti qed tisma' l-BBC, naturalment BBC u aħjar mill-produzzjonijiet lokali għaliex għandhom ħafna iktar riżorsi u għandhom ħafna iktar seta' u saħħa milli għandu seta' u saħħa l-prodott lokali. F'dak is-sens. Imma fl-istess waqt naħseb illi offra wkoll opportunità biex aħna bħala ġens, bħala poplu, bħala nies individwali li trid ikollna tieqa mbexqa. Lejn id-dinja moderna li konna narawha biss bħala xi ħaġa li għedha l-bogħod. Jiġifieri jiena naħseb illi nifmu minn aħna llum parti billi nifmu x'impatt kellu servizz bħalma kien Redfusion fuqna bħala poplu. Dawn huwa wieħed mill-ħafna suġġetti li naqajjem fil-ktieb tiegħi dwar Redfusion, però ktieb dwar Redfusion jorbot ukoll ma' suġġett li ħor li għatilkom li huwa qalb ħafna li huwa l-memorja. Inaħseb l-element komuni fis-seba' kotba tiegħi huwa l-memorja. Ġifieri jekk jien ngħidu li x'tip ta' kotba tikteb, jiena nikteb kotba dwar il-memorja. U propju huwa il-memorja li qed tisparixxa ta' Redfusion f'dan il-każ. In-nuqqas ta' arkivi ta' recordings li jeżistu ta' Redfusion, in-nuqqas ta' arkivi ta' korrespondenza li jeżistu dwar Redfusion. U fil-ktieb nelenka u niddiskuti aspetti, frammenti illi għadhom jeżistu. Kwantità ta' ritratti, per eżempju, ma tafx minn qed jidher fir-ritratt. Allora jiena għamilt riċerka biex insib nies li huma ta' ċertu età li jiftakru minn hemm f'dak ir-ritratt. Ussib li kien pereżempju jkun xi chairman tal-kumpanija tal-Redfusion. Chairman qed ngħidu da. Ma mxejn. U dan jiġifieri qiegħed tant il-PBS illum Beregalla ġifieri PBS wirted dak kollu bit-tajb il-ħażin li tiet tar-Redfusion. U isma' da minn hu dan ir-ritratt. Bo. Għalhekk kif qed 25 sena dan biex tagħmlu għax tamont. 25 sena dew għax servizz tal-cable radio li kien ħoloq Redfusion. Ingħalaq f'Malta f'Jannar tal-1989. U bħala parti minn dak li kien qed jiġri, jien kont ipproduċejt sensiela għar-radju, dak iż-żmien għall-Radju Malta. Li kien jisima il-fil tat-tiġdid. Daw kienu intervisti ma' nies illi kienu il-protagonisti fil-qasam tax-xandir, jiġifieri xandara veterani għal nsejhom. U allura l-proċess beda hemmhekk 25 sena qabel inkiteb il-ktieb. Jiġifieri dawna fortunatament żammejthom jiena dawn intervisti biżmien it-traskrivejthom u servew ta' bażi għall-ktieb, mhux għax għamilt 25 sena l-ktieb. Kikun naħseb volumi. Volumi għax le, jiġifieri kien hemm gap ta' kien hemm gap tajja ngħidu 15-il sena fej m'għamilt assolutament xejn jew inkella għext il-kumplament ta' ħajti u Redfusion ma kienx kelma li kienet tissemma tal-anqas regolarment f'dak is-sens. Imma dal-istess mod jiena applikajtu jew dal-istess metodu jiena applikajtu f'kotba oħra li forsi huma inqas impenjati f'sens akademiku. Imma li huma daqstant impenjati f'sens kulturali. Per eżempju, qed naħseb dwar ir-rumanz li ħriġ tis-sena li għaddiet varjetà. Illi l-idea hi allura li noħloq storja li hija kważi vera, jibbażata fuq kumpanija komika
illi kienet tipproduċi spettakli fit-teatri, imma kienet ukoll tipproduċi jew parti elementi minnha kienu jipproduċu l-komiċità fuq Redviewġi. Allora tara kif inti tistanka tilab bil-memorja b'dan il-mod li huwa pjaċevoli, jiġifieri. U nemmen illi mill-istorja moderna tagħna, jiġifieri l-istorja tagħna ħanajdu hekk ta' dal-aħħar 80-100 sena. Għandna bżonn nagħmlu ħafna aktar dwar hekk, pereżempju r-rumanz li qed nikteb issa, jorbot ħafna mal-istorja tal-Jazz Festival f'Malta. U jismu propju jazz. U allura jaqbad elementi ta' din il-memorja, l-memorja tal-Jazz Festival, flok wieħed jikteb dokumentarju ħalli ngħidu hekk, jew inkella biss il-fatti min kienu in-nies involuti, dati u dat tip ta' affarijiet li forsi ħafna drabi hemm iktar posthom f'ktieb tal-istorja li huwa importanti u relevanti wkoll li jsir. Imma l-lob l-immaġinazzjoni, l-lob il-memorja. Huwa xi ħaġa li essenzjali, essenzjali mill-perspettiva tiegħi. U għalhekk inħoss li għandi ninvesti ħafna aktar ħin u enerġija meta nista' f'dan kollu. Għax aħna nkella u ħammur lura l xi ħaġa li staqsejni lejn il-bidu, aħna jekk ma nafux minn konna, ma nistgħux inkunu ċerti minn min nistgħu nkunu. Mhux min sakun, ma jistgħu nkunu ċerti qatt. Imma tal-anqas ikun hemm ċertu sens ta' kontinwità bejn min fejn ġejna għal fejn sejrin. U mill-ġdid il-ktieb li qed naħdem fuq u qabel dan ir-romanz il-li jmiss huwa traduzzjoni ta' djarju ta' kursar. Jiena nemmen ħafna li aħna bħala ġens, bħala Maltin jiġifieri, aħna discendenti tal-kursara. Nemmen illi l-mod kif inġibu ruħna fil-ħajja kuljum għandna kodiċi ta' kursara ta' kif noperaw sew fuq il-livell politiku, sew fuq il-livell kummerċjali, sew kif nittrattaw ma' xulxin. Aħna ġens ta' kursara. U allura jiena rrid nifhem minn kienu daw il-kursara li sawruna. U allura wieħed minnhom kien jismu Alonso de Contreras minn Madrid u dana kiteb djarju dwar anka l-iżmin li għamel f'Malta, immanka t-tbaħħir tiegħu madwar il-Mediterran. U dan huwa s-allura djarju tal-kaptan Alonso de Contreras u aktib li jmiss. Interessanti, interessanti. Nistgħu nistenna uħsa biex ikun. Inti għaw fadal. Etni t-tama li dan il-sajf il-lesti. Etni t-tama. Ġifiri, jekk intom il-tip ta' nis li t-tolbu. Jow do t-tolbu. Ifimni, jirrit nasib il-talb, jirrit naċċi. Ma, le. Dan u għax għandi u dimi bħalissa. Ġifiri, għabel il-lesti dan għalli najdu għek. Jazz għul musa joħroġ. Wara varjeta għabel ma joħroġ l-avventuri tal-kaptan Alonso de Contreras. Zew xkod boħra, u ħed rigward l-organizzazzjoni Franklin Furnace. Dinna naqafu għadi. Franklin Furnace kienet organizzazzjoni li tqajt magħha meta kont student l-Amerika f'snin design. U kienet din hija reġistrata bħal arkivju, u arkivju ta' l-arti kontemporanja. Però huwa wkoll organizzazzjoni li tippreżenta u tikkummissjona xogħol ġdid. Allora fl-istess ħin ix-xogħol li qed tikkummissjona u l-xogħol li qed tippreżenta huwa x'tippreserva fl-istess ħin. U dan kienu fost l-ewwel organizzazzjonijiet fid-dinja li missew mal-arti fuq l-internet, kif semmejtilkom aktar kmini jiena l-qasam tal-ispettaklu interessani kif x'impatt qed ikollu fuq l-internet u Franklin Furnace kien wieħed mill-case studies jew aħjar il-case study prinċipali illi adottaj tal-istudju tiegħi tal-PhD 24 sena ilu issa meta bdejt. U eventwalment wara li spiċċajt il-PhD 20 sena ilu li għamilt huwa li dawk l-elementi komplejt naħdem fuqhom flimkien mad-dirigenti ta' Franklin Furnace u ktibt il-ktieb dwar Franklin Furnace. U fil-verità hija minn ġdid dwar il-memorja, dwar x'jibqa' dwar x'tista' tagħmel fuq l-internet li huwa differenti biex tista' tagħmel fuq radio, fuq television u dawn l-aspetti. Ġifieri
tallimt ħafna minn Franklin Furness, u Franklin Furness għada zizisti, għada għaddeja, għada għaddeja, ġifiri bħala organizzazzjoni imbidlet ħafna matul is-snin, bdiet bħala prattikament ġifiri xi ħaġa b'estetika punk fis-snin 70 u l-lum hija sofistikata ħafna iktar minn hekk, imma mhijiex sofistikata tant illi meta tmismagħha ma tħossx illi hija fuq l-avangwardja ħalli ngħidu hekk. Tal-arti kontemporanja mi maġiċ korporatizzata zejet, mi jiex kummerċjalizzata zejet, dak il-grittiness, dak il-emmadu. Zam, dak il-sutak il-tip ta' underground. Emmadu. Kallimna fuq il-kollaborazzjoniet u kol, ktipi uħor, ma' nukien ma' Emmanuel Mifsut. Eħe, daka fil-verità u ktip li għahna najdu l-mankitibx. Daka fil-pandemija, meta kellna l-ewwel lockdown. U kulħadd kien għaddej isu tiġi ġebra ta' mattuha bejn nifsu. Aħna ddeċidejna li ċwej Manuel iddeċida x'Manuel bdija, illi jażel videos minn YouTube u jikteb dwar meta kien tifel x'iftakar jinna fil-Led Zeppelin, id-Doors, jew hekk, you know. U jiena wara ftit u ġbitni din l-istorja u qed Manuel u jiena konna sekondarja flimkien, allura għandna nafu li xhur xi meta konna tfal. U tħajjart il-li namela wkoll, naturalment l-istjer tiegħi differenti ħafna minn tiegħu, l-għażliet mużikali għalkemm hemm xi xebħ kultant huma differenti ħafna minn tiegħu, u komplab tiegħu jinkomplejt tiegħi u meta lestejnihom għatlu isma' dawna nkellmu l-klab kotba Maltin noħorġu hawn ktieb milli meta jkun interessat. Nkellmu għall-Niva. Ġew mizzi ta' klab kotba Maltin ħas-sogru li joħroġhom bħala ktieb. U martajjeb tant illi dan intażel għall-premju tal-ktieb tas-sena li għaddiet fil-taqsima tal-letteratura mhux fittizja. Però ħafna mill-memorji huma mistħajla, ġifieri fih. Ma preżentati bħala il-verità jew x'niftakru mill-verità. Għax il-verità. Il-memorja tilab ħafna. U aħna labna bil-memorja ġifieri. Uma stejjer qosra jew? Uma post ta' Facebook, ġifieri dana u kiteb 34 waħda jiena tlibt 34 waħda b'kollox hemm 68 waħda. U effettivament huma kummentarji autobiografiċi, ġifieri għandna x'niftakru minn żmien partikolari u silta mużikali partikolari, ġifieri mużika tvarja sa mużika kemm sejħa klassika, ġifieri Manuel għandu min naf silta ta' Mahler u x'naf jien l-istess jiena. Għandi ġeneri ta' mużika, inkluż mużika Maltija, minn ħafna żminijiet differenti, però hemm ukoll anke kanzunetti ta' meta kont tifel Taljani u dan it-tip ta' affarijiet, plus anke tipi ta' mużika li forsi ma tistennihomx. U huwa ktieb li ma nkitiebx hekk ngħidu aħna ġieri dan fuq huma huwa ktieb li naħseb illi minn ġifidej ħapprezza kemm huwa fresk il-fatt illi inti għandek kitbit li huma posts ta' Facebook jew inkella illi għandek zeitgeist partikolari ta' din żmien il-pandemija kulħadd maqful ġewwa u se tagħmel. Jista' jkun li kien hemm min ukoll sab dik il-kelma nħobnu żej ir-reżonanza personali għax għandu koll stejjer simili paltana jew kella fakkarni jew fakkarni għan faffarijiet illi u ma taħħom aktar personali. Emmin juża daw il-pjattaformi ta' social media pala diario as such, is in like, it's like li jattajdi su kienet aħna għaj su bej diario bej. Meta probabilment kienu prattikament jintilfu kiku baqaw bis Facebook. Għax Facebook jaħdem tal imot li jinti kollox għandu ċiklu u għara ġumma l-iktar ħana jdu għek, rari terġa tara sekk ma titlalek xi memri. Mux hekk, eżatt. U dan musa jitlalek. 34 waħda ħajtilgħu lek regolarment, ġifieri minn dakinhar law diġà għaddew sentej u jiena l-ebda waħda minnhom daw qatt ma telat li bħala memorja. Forsi xandi memorja jgħajja. Nitkellmu fuq il-premji. Kol. F'2020 inti Malta Music Awards 2020 ġejt rinu konoxxu tal-karriera tiegħek. Kif kien dak il-fatt li forsi wara din il-karriera twila u tant involvejt ruħek forsi naqa' żgħira ta' rikonoxximent? U xi stajt fira aħjar sabiex kun hemm żjed awareness in ġenerali? Ir-rikonoxximent sabiex jiena premjijiet ngħidilhom dritt. Għatmamlu bija, għalkemm il-premju tal-ktieb huwa premju ta' vera.
mhux bħal uħud minn premjijiet oħra li jeżistu, inkluż il-Malta Music Awards, sa fejna fien huwa biss rikonoxximent ma hemmx premju. Essaċ, imma sabiħ li tiġi rikonoxxut, jiena għażilt li meta għat-terba' kelmiet wara li dana, wara li tawni plakka ta' tefkira. Irringrazzjajt jiena lil-25, ruħax kienet il-25 anniversarju tal-Malta Music Awards, illi mietu, illi jiena ħassejt illi kellhom xi impatt jew ieħor biex jiena wasalt f'dak il-moment. U għalija kien moment promoventi ħafna. F'dan is-sens. U jiena naħseb li essenzjali li dejjem nikonoxxu li aħna minn aħna, naslu fejn naslu, dejjem blajnu ta' ħadd ieħor. Mingħajr il-kollaborazzjoni ma' ħadd ieħor, jien ma nagħmel xejn waħdi, jien m'inhiex kapaċi nagħmel xejn waħdi. Li nagħmel jien mhuwiex l-aħjar, mhuwiex l-aqwa, ma jista' jkun aħjar u jista' jkun aqwa milli hu jekk jien nikkollabora ma' Stefan. Ma jekk jien nikkollabora magħkom, jiġifieri eżatt anke sempliċement, jiġifieri kieku jien intfajt siha. Kieku jien intfajt siha quddiem kamera u qed noqgħod ngħid dawn l-affarijiet waħdi. Ma naħsibx li konna sal li nagħmilha. Imma magħkom hekk taħdita magħkom for what it's worth, għamilniha. U dak huwa mod ieħor, mod ieħor f'sens ta' kreattività. Semmejna ftit momenti ilu dil-kollaborazzjoni ma' Manuel Mifsud. Naħseb li l-awl lanqas jien ma konna nispiċċaw nħorġu hom bħala ktieb dawn kieku ma kollaborajniex flimkien. Speċi mhux għax għamilna kuraġġ lil xulxin, ma il-valur ta' dik il-kollaborazzjoni huwa ferm akbar milli kieku l-oġġett wieħed jagħmlu waħd. Eżatt. Grazzi ħafna Tony. Grazzi lilkom. L-aħħar sezzjoni ħanejla kaxar kelmiet. Il-lawa. U għajgli l-ewwel kelma tiġik moħħok. Tajjeb. Kurazzjoni. Tkellimna dwar għani. L-ewwel kelma. Ħafna xogħol. Internet. Avventura. Rediffusion. Passat. Wikipedia. Present. Kultura. Boh. Fena. Xandir. Zmini. Passat u ġatti, l-għek mawtet kelma differenti. Preservazzjoni. Tal-bot. Nice. Kollaborazzjoni. Essenzjali. Memoria. Sabiħa. U podcast. Poddata. Yes. Grazzi ħafna Tony Sant. Grazzi lilkom. Grazzi ħafna. Grazzi, grazzi. Spara li sebtu ħaġa żgħira. Spara sebtu interessanti, grazzi tal-ħin tagħkom. Isaguna fuq. Fuq Spotify, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Kullimkien. Grazzi ħafna, naġġornaw. Podcast. Leuza.